Iżjed dikjarazzjonijiet tal-assi pubblikati fil-Gazzetta Kulħadd juru li segretarju parlamentari fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista kien idaħħal ferm iżjed minn kemm idaħħal segretarju parlamentari llum. Dawn id-dikjarazzjonijiet tal-assi ħarġu fil-beraħ wara li d-deputat nazzjonalista Jason Ozzopardi qal li l-Gvern preżenti żied il-pagi tas-segretarji parlamentari u attakka lil Mintkaza biż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa għax skontu l-istess għamel il-Gvern ta' Joseph Muscat. Iżda l-maltebbata li prova joħloq Ozzopardi servit biss biex tefal ġebla fuq saqajh. Tant li ex-Ministru Segretarji Parlamentari rrabjaw għal Ozzopardi għax huma konxi li b'dak li qal reġa' fakkar fiż-żieda li ħadu fi żmien Gvern Nazzjonalista. Imkejjen fl-istamperija sostnew li dan kien kalkolu żbaljat ieħor ta' Ozzopardi li strateġikament ma jikkordina xejn mid-Dar Ċentrali. Wara din il-gidba privata, il-ħadd li għadda l-Gazzetta Kulħadd pronta kixfet li fi żmien meta Jason Ozzopardi kien segretarju parlamentari kien idaħħal minn tal-inqas 22,000 euro iktar minn kemm idaħħal segretarju parlamentari llum. Il-Gvern aġixxa bl-iktar mod trasparenti u pubblika kollox, fejn kien spjegat b'mod ċar kif mill-bidla fil-Gvern fl-2013 ma kien hemm assolutament l-ebda żieda fis-salarji tal-politiċi, inkluż tas-segretarji parlamentari. It-taffiġa ta' Jason Ozzopardi bdiet meta qabbel salarju ta' sena ma ta' nofs. Iżda wara, minflok ammetta l-iżbal, kompla jħawad bit-tama li ta' raġun. Huwa minnu li għal xi mument se taħawad xi ftit l-imħuħ, iżda meta saret u kienet ippubblikata l-analiżi, in-nies waslu għal konklużjoni waħda: Jason Ozzopardi reġa' kien qed iqarraq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.